Għal sen oħra l-Gvern jida l-iskema l-wirt artistiku li għandha lan li tappoġġja lil laqdiet kulturali u soċjali f'Malta u Għawdex li jaħdmu b'mod volontarju biex isaħħu jippreservaw it-tradizzjonijiet relatati mal-Festi Maltin. Din l-iskema tkopri 3 kategoriji ewlenin: is-soċjetajiet tal-banda u soċjetajiet mużikali tal-festa b'kull entità hija eleġibbli sa 8,000 euro. Fondi għat-tisħiħ u s-sigurtà fil-kmamar tan-nar b'kull għaqda tista' tingħata sa 5,000 euro u għaqdiet li jużaw kmamar tan-nar li mhumiex proprjetà tagħhom fejn jistgħu jibbenefikaw minn massimu ta' 2,500 euro. Kategorija oħra hija dik għall-armar artistiku semi permanenti fejn hawn ukoll għaqdiet huma eleġibbli sa 5,000 euro kull waħda. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici saħaq fuq l-importanza ta' din l-iskema biex ikompli jissaħħaħ il-wirt kulturali Malti. Aħna gburin ħafna b'dan il-pakkett ta' investiment fil-Festi Maltin u Għawċin għaliex l-ewwel nett qegħdin ninvestu f'parti importanti mill-kultura tagħna. T-tieni nett qed ninvestu f'wirt intangibbli mhux tal-Maltin biss imma tal-umanità skont kif iddikjarat il-UNESCO u t-tielet nett għax din huwa pakkett ta' investiment illi jmur għand laqdiet kollha li jmissu mal-Festi Maltin u Għawċin. Min-naħa ta' Ħarita Falzon, kap tal-fondi fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti ħeġġet lill organizzazzjonijiet eleġibbli biex japplikaw u jibbenefikaw minn dan il-fond. Importanti li laqdiet jirresqu applikazzjoni waħda, applikazzjoni li tkun kompluta bid-dokumenti kollha li jkunu meħtieġa sabiex ikunu jistgħu jibbenefikaw mill-massimi li semmejna. L-applikazzjonijiet għall-ewwel sejħa tal-iskema jintlaqgħu sal-1 ta' April li ġej, bir-riżultati mistennija joħorġu fit-8 ta' Mejju. L-applikazzjonijiet tat-tieni sejħa se jkunu miftuħa mis-7 ta' Ottubru li ġej, waqt li r-riżultati jitħabbru fit-13 ta' Novembru ta' wara. Għal aktar informazzjoni dwar l-iskema u l-proċess ta' applikazzjoni wieħed jista' jżur is-sit elettroniku tal-Kunsill Malti għall-Arti fuq www.artscouncil.mt permezz tal-email fuq fundinfo@artcouncil.mt jew bit-telefon fuq 2 3 3 4 7 2 3 0.